Wara li qiset il-qagħda preżenti tal-Ukrajina f'nofs gwerra, l-Unjoni Ewropea tax-Xandir li biju li hija l-organizzazzjoni responsabbli mill-Eurovision Song Contest ħabbret li l-Eurovision tas-sena d-dieħla ma jistax jiġi organizzat fl-Ukrajina minkejja li kienet il-pajjiż rebbieħ ta' din is-sena fl-Italja. L-Ukrajina ġiet fl-ewwel post bil-kanzunetta Stefania interpretata minn Kalush Orkestra. Il-tradizzjoni hija li l-Eurovision jiġi organizzat mill-pajjiż rebbieħ iżda skont ir-regolamenti il-BBC se jingħata l-opportunità biex jorganizza dan il-festival f'Mejju li ġej f'isem ir-Renju Unit. Fl-edizzjoni ta' din is-sena ir-Renju Unit ikklassifika fit-tieni post permezz tal-kanzunetta Spaceman kantata minn Sam Ryder. Wara din ir-rebħa l-President Ukren Zelensky qal li l-festival li jmiss irid jorganizzah fl-Ukrajina u kien saħansitra semma Mariupol, il-belt li qal li sa dak iż-żmien se tkun ħielsa mill-forzi Russi. Din se tkun it-tieni darba li l-Eurovision mhux se jiġi organizzat mill-pajjiż rebbieħ tas-sena ta' qabel. Fl-1980 il-Eurovision kien sar f'The Hague l-Olanda minflok f'Iżrael minħabba li Iżrael ma ridx jorganizza l-festival darbtejn fuq xulxin.